Jekk qabel kont tmur l-isptar buġieħ fl-għada mu jkollok bżonn MRI, kien ikollok tistenna sentejn sħaħ, bil-konsegwenzi kollha li d-dewmien jista' jkollu fuq saħħtek. Iżda llum, grazzi għal suċċess tal-Gvern fil-qasam tas-saħħa, għal MRI tistenna biss 3 xhur. Dan ikkonfermah is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern li f'kummenti ma' One News fisser kif il-Gvern mhux biss olla l-livell tas-servizz tas-saħħa iżda assikura li dan ikun moti fil-ħin. Fejn jidħol MRI naturalment din hija investigazzjoni li persuna jkollu bżonna meta verament inkwetati jew għandu xi problema ta' kanser jew xi problema fl-għadam jew fil-ġogi. Għalhekk il-Gvern ħadi bis-serjetà u mhux biss naqqasna l-waiting list minn sentejn 3 xhur, imma għamilna da waqt li żidna servizzi fil-fatt f'dawn l-aħħar 5 snin mill-2010 sal-2015 numru ta' MRIs triplajnihom minn 7,000 fl-2010 għal 20,000 is-sena li għadha kemm għaddiet. Dan kollu riżultat investiment ta' 2,500,000 euro f'magna tal-MRI ġdida, xprunat b'impens sħiħ mill-220 ħaddiem tal-Medical Imaging Department. Fil-fatt illum dan id-dipartiment qed jaħdem ukoll fil-ħinijiet ta' filgħaxija u matul il-lejl, waqt li qabel kien jaħdem biss matul il-jum. Dan wassal għal żieda sostanzjali fin-numru ta' testijiet, mhux biss tal-MRI, iżda anke oħrajn bħall-ultrasound u CT scan. Waqt li bejn l-2010 u l-2015 it-testijiet tal-MRI żdiedu minn 7,000 għal 20,000 fis-sena, dawk tal-ultrasound żdiedu minn 22,000 għal 33,000, waqt li tas-CT scan telgħu minn 18,000 għal 31,000. B'hekk dan hu eżempju ieħor ċar tal-bidla li qed isseħħ f'pajjiżna. Bidla li qed isseħħ minn gvern li bil-fatti qed jagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies.